Il-Palazz Maġisterjali tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta, jew kif inhu magħruf aħjar bħala l-Palazz tal-Belt, se jingħata l-glorja kollha tiegħu lura permezz ta' proġett ta' riġenerazzjoni ta' 10 miljun euro. L-istorja ta' dan il-palazz tmur lura s-seklu 16 u 18 mill-ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan li f'dik l-era kellhom il-ħakma ta' pajjiżna. Tul is-snin serva l-bostanijiet tant li bejn l-1921 u l-2015 laqa fih il-bini tal-Parlament bl-ewwel 55 sena fil-Kamra tal-Arazzi u l-aħħar 39 sena fl-akbar sala tal-binja magħrufa bħala l-Armerija. Ivana Farrugia, il-koordinatriċi tal-proġett, spjegat Moa News li dan il-proġett li mistenni jasal fit-tmiemu fl-2021 ser jinqasam fi 3 fażijiet. Bl-ewwel 2 ikunu r-restawru tal-oġġetti tal-valur u t-tieni dik tal-infrastruttura u l-kmamar li qed iservu ta' uffiċini li jingħataw lura il-glorja mistħoqqa. U għandu żewġ komponenti prinċipali. L-ewwel nett ħajsir ir-restawr ta' dan il-kuritur li nsabu fih, allura restawr tas-suffetti impitra, restawr tal-ħitan, restawr tal-interzjar, tal-irħam tal-art, ta' wieħed mill-komponenti prinċipali. Il-komponent ieħor jiffoka fuq il-bininse u jara ir-riabilitazzjoni ta' spazji li llum fil-preżent mhumiex miftuħin għall-pubbliku imma huma okkupati minn uffiċini tal-gvern. Il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi fisser dan l-investiment bħala wieħed mill-akbar mill-indipendenza lil hawn u spjega kif dan ser wassal biex l-Armerija terġa' tingħata l-importanza li jxirqilha. Dan kien proċess kompetittiv li rnexxinna niksbu fondi Ewropej importanti għal diversi proġetti. Wieħed minnhom huwa proprju dan, il-proġett biex nirriġeneraw u narġgħu nagħtu glorja lil dan il-palazz fejn se nagħtu l-ikbar investiment li qatt sar mill-indipendenza l hawn. Bis-saħħa dan il-proġett se nerġgħu naraw l-Armerija li tkun miftuħa għal pubbliku bl-aħjar mod bl-importanza li xirqilha. 8 mill-10 miljun euro dedikati għal dan il-proġett ġew miksuba minn fondi Ewropej li kif spjega s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia huma ħolqa waħda f'katina ta' 80 miljun euro li pajjiżna ser ikun kiseb fuq medda ta' 7 snin. Bejn 2014 u l-2020 pajjiżna irnexxielu jġib madwar 80 miljun euro ta' fondi għall affarijiet kulturali, għal proġetti kulturali, proġetti oħra ma' ħafna, imma nista' nsemmi xi wħud minnhom, pereżempju x-xogħol li sar fit-Teatru Manuel, ix-xogħol li tisir fil-Mediterranean Conference Center u proġetti oħra li bħal Gozo Museum, ġifieri mifruxin madwar Malta. Is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Deoda Battista qal li dan il-proġett se jħalli legat u ser jiftaħ toroq ġodda biex iżjed binjiet storiċi jerġgħu jingħataw il-glorja mistħoqqa. Il-binja kollha tinfetaħ għall-pubbliku nhar il-Ħadd li ġej.